l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-ġimgħa dedikata lil Commonwealth, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg mexxa l-64 laqgħa tal-Grupp Ministerjali tal-Commonwealth f'Londra. Matul din il-laqgħa ġew diskussi numru ta' temi dwar it-triq il quddiem għal din l-organizzazzjoni li tħaddan il-pajjiżi li kienu taħt il-ħakma Brittanika. Il-Ministru Borg tenna li Malta qed ħares il quddiem għall-laqgħa ġenerali tal-Kapijiet tal-Istat tal-Commonwealth iċ-CHOGM li se tkun qed issir fis-Samoa f'Ottubru ta' din is-sena. Diskutejna numru ta' temi il-Gabon illi bħalissa jinsab parzjalment sospis, Zimbabwe u anke dak li għaddej fil-Gajana, kif ukoll żviluppi oħrajn skont kif aġġornat mis-Segretarju Ġenerali Baroness Scotland. Matul iż-żjara tiegħu il-Ministru Borg attenda wkoll għaċ-ċelebrazzjoni tas-servizz tal-Commonwealth Westminster Abbey fejn hemmhekk kellu l-opportunità li jiltaqa' mar-Reġina Camilla. Il-ħidma tal-Ministru Borg komplit b'numru ta' laqgħat bilaterali importanti li saru fl-aħħar xhur, fosthom laqgħa mas-Segretarju Ġenerali Patricia Scotland dwar il-ħidma li qed issir flimkien ma' Malta biex tkompli tissaħħaħ din l-organizzazzjoni. Il-Ministru ltaqa' wkoll mas-Segretarju Parlamentari għall-Affarijiet Barranin tal-Kanada Rob Oliphant. Matul din il-laqgħa ġiet diskussa l-kollaborazzjoni multilaterali taż-żewġ pajjiżi fuq materji bħal ġnus Magħquda, l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, u fuq kollox il-Commonwealth.